l-ewwel nett, din tal-iskejjer. Saqsejna, saqsar il-Prim Ministru. Inti s-suġġerimenti tiegħek huwa li jibqgħu id-dar kemm jista' jkun? Bla dubju ta' xejn, iva. Importanti ħafna, it-tfal mhux bħalna tmix wisċek u jafu xi jagħmlu, tmix il-wiċċ tal-bank. Iġri t-tfal irid ikunu magħna għaliex inkella jekk jibqgħu l-iskejjel daw se jferxu jkun hemm wieħed minnhom isek għandek ġamra u jieħu n-nar. Imma pereżempju jiena dolodu ċemplit li mara qalet forsi inti tkun taf, qalet li jien għandi it-teacher tagħthom ir-revision għal kull ġurnata u di ma tantx jaf jagħmilha u forsi nlaqqaħħom xi tliet titfal u hekk qalt li dik taħseb għattin inti bis-serjetà. Anka jiena dejjaqni l-fatt li għandhom revision it-tfal, I mean dil-fissazzjoni illi jew pereżempju xi ħadd se jibgħat it-tfal il-privat. Ikunu dak tajjeb jew? Assolutament. Ma tibgħatuhomx privat, Aħna qed ngħidu Tiġa semmejna fl-ewwel programm, il-virus jaqbes minn persuna għall-oħra, hekk irid da jirreplika. Allura jekk inti qiegħed l-iskola jew tmur il-privat, l-istess ħaġa da se jsib tnej minn nies li qegħdin iktar viċin minn metru flimkien, tiġa nafu li t-tfal diffiċli biex tikkontrolla l-emejjel tagħhom, la ma sax tgħidlu tifel tmisswiċċek għax se jmissu. U mbagħad jinfetta l-ħadd ieħor. Ivett hija hairdresser taħdem għar-ras għandha business u l-bieraħ se ta' toħti mhux għalhekk, il-bieraħ bagħtet li messaġġ qalt liena għalaqt il-bieb u tlaqt u xejn. Għalaqt il-bieb. Eżatt, għalaqt. Għax hekk ħassejt li l-azzjoni ħajkolli noħodha jiena. Ġifieri jien xtaqt ħafna li jgħalqu l-iskejjel u sa filgħodu ktibt ukoll fuq Facebook li nixtieq li jgħalqu l-iskejjel. Imma mbagħad ħassejt li anke jien għax intom qed tgħidu biex noqogħdu metru l-bot. Jien hairdresser ma nistax noqgħod metru l-bot u rrid noqgħod ninkwieta, bdejt ninkwieta għall-klijenti, jiġu klijenti anzjani, jiġu klijenti pregnant u bdejt ninkwieta ħafna għax trid ikollok rispett, ma jistax ukoll naħseb fil-flus, jiena ħanitlef il-flus, imma trid taħseb f'ħadd ieħor. U jkollok nies qed jistennew kollha bil-qiegħda biex tistennew biex. Imma dik tista'. Maħniex ngħid għandhom jagħmlu. Jiena naħseb li għandhom jagħlqu, ġifieri. Jekk se tżomm nies wieħed tajjeb fil-ħanut, mhux kulħadd full. Ma kif qed ngħidu jien biex naqtalek xarek hawn xi insomma. Irid immissek, irid inkun viċin tiegħek. Potenzjalment l-ideali iva li l-Italja għalqu. Tajjeb, naħseb parti mill-problema x'kombinazzjoni l-bieraħ kellimni hairdresser ukoll. U da jixtieq jagħlaq imwerwer u jrid jagħlaq. Però għalli jien nippreferi li jagħlqu l-hairdressers kollha. Għax jekk nagħlaq jien u ħadd ieħor jibqa' miftuħ, ħajibqa' r-riskju. U ovvjament da ħajitlef il-klijenti għax minn persuna jmorru għall-oħra. Issa jekk aħna naħsbu li jista' jkun li mis-sitwazzjoni ideali. Jiena saqsi domanda aktar minn hekk. F'dan momenti għandna bżonn nagħmlu xarna, vera ma nafx nagħmlu. Imma f'dan momenti possibbli hawn min qed mela jew mhux qed ninkwetaw, jew ma nafx, għax din inti titmur tagħmel xarek. Għalfejn. Qegħdin f'di sitwazzjoni. Mhux żejda, li dak mhux se nsaqsik, Dr. Dias, imma insomma. Però altru hairdresser kif qed tajt int li tista' tgħaddi mingħajru, altru dentist illi jista' jkollok servizz essenzjali għax kollok darsa qiegħda tuġak, eċetera. Ukoll id-dentisti pereżempju, jekk inti mhux xi ħaġa daqshekk essenzjali, tista' tawwal għal ftit perjodu u tmur wara. Però jekk imbagħad ikollok xi ħaġa medika essenzjali jew dentista, u mbagħad iva għal dawn l-emerġenzi, naħseb hemmhekk is-servizzi għandhom jibqgħu għaddejjin. Suġġeriment, mhix ordni, ma suġġeriment. Jekk inti qed tipprova tnaqqas it-trasmissjoni, aħna nafu li dal-virus u qed naraw x'ġara l-Ingilterra llum stess. Faqqgħu 200 każ f'daqqa waħda. Mela allura ejja nippruvaw fejn mhux essenzjali nagħlqu. Naħseb dik l-opinjoni.